It-tnejn wara nofsinhar il-Parlament ivvota wkoll dwar mozzjonijiet oħrajn, fost l-oħrajn insibu l-vot fuq it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi li emenda liġijiet varji relatati mad-droga, riforma għall-ġustizzja aktar effettiva mal-vittmi tad-droga. Dan hekk kif fost il-proposti ewlenin ta' din ir-riforma hemm li se jidħol proċess aktar ġust għal dawk li jkunu skontaw sentenza f'każi passati ta' possess sempliċi fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jew posti oħor ta' detenzjoni. Dwar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li l-pożizzjoni tal-Gvern tibqa' li traffikar ta' droga jingħata l-ogħla pieni u li kulħadd iħallas temilu imma bi proporzjonalità u ġustizzja. Ir-riforma mhix se ċċaqlaq xejn mill-pieni ħorox li hemm bħalissa kontra traffikanti ta' droga bil-pina massima għal dan ir-rejat se tibqa' dik ta' umur il-ħabs. Dan anke wara li saret konsultazzjoni pubblika fost l-oħrajn mal-Fondazzjoni Oasi, is-Setqa u l-Caritas. Issa l-abbozz ta' liġi jmur fi stadju ta' kumitat. Il-membri tal-Kamra tar-Rappreżentanti vvotaw ukoll fuq riżoluzzjoni parlamentari biex jinbidlu l-kundizzjonijiet tal-att enfiteutiku tal-1957 għal binja tal-General Workers Union fil-Belt Valletta, il-Workers Memorial Building. Hawnhekk id-deputati nazzjonalisti vvotaw kontra bis-Segretarju Ġenerali tal-akbar trade union f'pajjiżna kien diġà deskriva dan il-vot tal-oppożizzjoni bħala wieħed ta' kastik u li jimmina l-ħidma tagħhom favur l-eluf ta' ħaddiema li tirrappreżenta.